Insellmilkom, illum il-ħamis 10 ta' Settembru, nilqakom għal quddisa u r-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna x'għandna nagħmlu biex inkunu quliet Alla l-għoli. Ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura u l-ħlas tagħkom ikun kbir. Mulej Ġesu, għallimna nħennu bħalma int ħanin magħna u għamel li bħala wliedek infittxu li nwettqu l-opri tal-ħniena. Bl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nibda billi nirringrazzja lil PBS li qed jiffaċilita trasmissjoni ta' din il-quddisa permezz ta' TVM2 u anke lil mezzi l-oħra tax-xandir u tal-komunikazzjoni soċjali. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil tant benefatturi li qegħdin jgħinu il-missjoni tal-Knisja bid-donazzjonijiet tagħhom. Inweduhom ilkoll it-talb tagħna. Fil-bidu ta' din il-quddisa jew nitolbu maħfra l-Alla u nitolbuh li bil-maħfra tiegħu jagħtina l-qawwa naħfru lil xulxin u nħobbu lil kulħadd saħansitra lill-edewwa tagħna. Int ħanin bil-bosta ma' min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tjieba mal-midinbin, Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-fidwa u għamiltna ulied adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-ulied eżistijek biex daw kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, nafu li l-koll għandna l-erf, imma l-erf jonfoħna. L-imħabba tibnina. Jekk xi ħadd idilu li jaf xi ħaġa, għadu ma femx kif għandu jkun jaf. Jekk xi ħadd iħobb lil Alla, lil dan Alla jarfu. Mela dwar l-ikel tal-laħam offert l-idoli, naf l-idolu mhu xejn fid-dinja. Ħadd mhu Alla ħlief wieħed. Imqar jekk hemm lekk imsejjaħ Allat sew fis-sema sew fl-art. U tassew hemm ħafna Allat u ħafna sidien. Għalina Alla wieħed hemm, il-Missier li minnu ġej kollox u aħna bih neżistu. U wieħed mulej, Ġesu Kristu, li permezz tiegħu sar kollox u aħna għalih neżistu. Iżda mhux kulħadd għandu l-erf, xi wħud billi kienu mdorrija bl-idoli jieklu l-laħam ħalli kieku kien offert lill-idoli u billi tkun dgħajfa il-kuxjenza tagħhom titabba. Mela bl-erf tiegħek jiġġarra fid-dgħajjef. Ħuk li għalih miet Kristu. Meta intom tidimbu b'dan il-mod kontra ħudkom u tfiru l-kuxjenza dgħajfa tagħhom, kontra Kristu tkunu tidimbu. Mela jekk l-ikel jiskandalizza lil ħija, ma niekol qatt iżjed laħam biex ma niskandalizzax lil ħija. Irroddu ħaj lil Alla. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem.
Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Mulej, int tarbilni u tarafni. Int taf meta noqgħod u meta nqum. Int taraf mill-bogħod sibijieti. Int taraf il-mixi u l-waqfien tiegħi. Triqati kollha, int tafhom sewwa. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi int insiġtni. Irrodlok ħajr, għax mod tal-għaġeb għamiltni, tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Qarbilni o Alla u għaraf qalbi, iflini u kun qaf ħsibijieti. Ara inix miexi fit-triq ħażina u mexxini fit-triq ta' dejjem. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Jekk inħobbu lil xulxin, Alla jgħammar fina u mħabtu issib il-milja tagħha fina. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom, ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, birku lil min jisħedkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Min jagħtik bil-ħarta fuq naħa waħda, dawwarlu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Min joħodlok il-mantar anqas il-libsa ma għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok u min joħodlok xi ħaġa tiegħek titlob ilux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom, għax il-midinbin ukoll iħobbu lil min iħobbhom. U jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmel il-ġid lilkom, xi ħlas jista' jkollkom, għax dan jagħmluh saħansitra l-midinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennewh iroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom. Il-midinbin ukoll jisilfu lill-midinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura u l-ħlas tagħkom ikun kbir. U tkunu ulied Alla l-għoli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu l-maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kel tajjeb marsus, meżes sewwa u mburġati edulkom f'ħoġorkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nistgħu ngħidu li dan il-kliem ta' Ġesu li nsibu anke fil-Vanġelu ta' San Mattew, din is-silta hija maħuda mill-kapitlu 6 ta' San Luqa, dan il-kliem forsi huwa wieħed mill-iżjed kliem ibes ta' Ġesu, ibes fis-sens li huwa kliem ta' sfida kbira. U ħafna drabi bil-loġika tad-dinja ma jagħmel assolutament l-ebda sens. Kif konna nifhmu xi jrid ta' Ġesu, hemm kelma waħda li nħoss tfisser kollox. Il-kelma ħniena. Meta inti tħobb lill-għadu tiegħek qed tħenn għalih, qed taħfirlu bis-serjetà,
mhux bil-fors tinsa dak li jkun għamillek, ma jfissirx li ma tweġġax, ma jfissirx li ma taqsamx qalbek għat-tradiment jew l-ħsara li tkun saritlek b'mod inġust, imma li taħfer huwa li inti lil ħuk ma tpattijulux, tħallih fidejn il-ħniena tal-missier li huwa wkoll ġust daqskemm hu ħanin. Jekk aħna nieħdu liġi biġejna, jekk aħna ngħidu jien se nitħallas mill-edewa tiegħi, se nidħlu f'nasba li ma noħorġu minnha qatt. San Pawl missierna jallimna li triq tal-paċi hija triq tal-maħfra anke ta' ħuk li għamillek il-ħsara. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Minnhom Ġesu jispjega li il-mulej jgħidu Alla loli u tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Aħna forsi ma nħossux li aħna ħżiena, imma jekk nirriflettu ftit forsi nifmu li ma ngħidulux grazzi biżżejjed anki aħna ingrati. U l-mulej donnu jala għajnejh, ikompli tella x-xemx filgħodu, jibgħat ix-xita meta jkollna bżonna u fl-istaġuni jagħtina l-frott li jkun hemm bżonn. Kemm hi kelma għaqlija di tal-mulej, tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati, tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati, aħfru u ssibu l-maħfra. Bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Ta' min nirriflettu fuqha din il-kelma ta' Ġesu. Ħafna drabi aħna minn għalina nistgħu nitelgħu fuq xi pedestal jew pulptu u nippuntaw sebgħina lejn il-proxmu. U ninsew li aħna wkoll għandna xi ħadd fuqna li jafna ħafna iżjed mill-kumplament tad-dinja u se jġudikana mhux kif jidher imma fuq li hu. U allura għadna fi żmien li nħellnu għal ħutna għax għandna bżonn min iħenn għalina. Ejjew nitolbu għal min qed isiba diffiċli jaħfer biex il-mulejja tieħdin il-grazzja speċjali li jiġbaħ il-qalb tiegħu li jħobb lill-ingrati u lill-ħżiena bħala jħobb lit-tajbin u lill-ġusti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal familji li fosthom hemm xi inkwiet, ġlied bejn l-aħwa, mod speċjali minħabba l-wirt, fejn hemm velenu ta' firda antika biex wieħed jifhem li x-xena ta' din id-dinja tgħaddi, imma l-imħabba ta' bejnietna u l-maħfra jagħtuna paċi għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull milqut bil-pandemija COVID-19, mod speċjali il-morda, dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom, u nitolbu wkoll għal kull wieħed u waħda minna biex il-mulej ħarisna u jagħtina għaqal nieħdu ħsieb xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal benefatturi kollha tagħna biex il-mulej pattilhom għal ġid li għamlu għal 100 darba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu għal ħutna li ħallew din għal-wiet ta' dmuħ dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina l-grazzja li aħna nixbħu lilek kif nożu u nħobbu lil xulxin. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamlej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li nbattulna bħala Salvaturu f'dej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marja Verġni. Huwa temm irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jrina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej nxandru bil-ferħ hawn minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li titind kif is-sema igda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna.
biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Int tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titma' lill-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema.
Għameli bis-saħħa ta' doni ekbar. Motjalinna minn ibnek il-Aziz. Aħna nimxu l-qoddim sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu. U li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għal grazzja tal-maħfra tal-edewwa tagħna. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-raba misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, affrinna d-dubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija ta' Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li intu fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Khobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben
u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmu. Għamela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina għaddisom malla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. U la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw dejjem jiddifu. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal. Missier Etern Alla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlopalina. imqazza Alla, Itlopalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlopalina. Om ta' Kristu, Itlopalina. Om il-Knisja, Itlopalina. Om tal-ħnina, Itlopalina. Om tal-grazzja talla, Itlopalina. Om it-tama, Itlopalina. Om li zjed safja, Itlopalina. Om li zjed nadifa, Itlopalina. Om muxebba, Itlopalina. Om blateba, Itlopalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlopalina. Om tal-aġeb, Itlopalina. Om tal-paririt tajjeb, Itlopalina. Om ta' min ħalaqna, Itlopalina. Om ta' min salvana, Itlopalina. xebba kollu kaqal, Itlopalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlopalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlopalina. xebba kollok seta, Itlopalina. xebba kollok ħnina, Itlopalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlopalina. mera tal-qdussija, Itlopalina. tron tal-erf, Itlopalina. bidu tal-ferħtana, Itlopalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlopalina. amara ta' kull grazzja, Itlopalina. amara ta' kull tjiba, Itlopalina. guarda mistika, Itlopalina. torri ta' David, Itlopalina. torri ta' lavorju, Itlopalina. dar ta' deb, Itlopalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlopalina. bib ta' sema, Itlopalina. kewba ta' filodu, Itlopalina. saħħa tal-morda, Itlopalina. ken tal-midimbin, Itlopalina. faraċ tal-migranti, Itlopalina. faraċ tal-imniktin, Itlopalina. għajnuna tal-insara, Itlopalina. sultana tal-anġli, Itlopalina. sultana tal-patriarki, Itlopalina. sultana tal-profeti, Itlopalina. sultana tal-apostli, Itlopalina. sultana tal-martri, Itlopalina. sultana tal-konfessuri, Itlopalina. sultana tal-verġni, Itlopalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlopalina. sultana mnista minar l-ewwel teba, Itlopalina. sultana mtella s-sema, Itlopalina. sultana tal-rużarju mqaddes, Itlopalina. sultana tal-familja, Itlopalina. sultana tal-paċi, Itlopalina. ħaruftalla li tneħid bit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid bit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid bit tad-dinja, ħenna lina. Tlopalina għaddisom malla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li matħabira tal-anġlu, li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-veġni mqazza Marija, għatina nitolbuk lina li nistqarruhom malla, li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jitħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int laqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlopalina. San Sebastian Martri,
Itlob għalina. Santu Rokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-Kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek il-klu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Fil-waqt li nirringrazzjawkom tal-ġenerożità tagħkom, infakrukom li min jixtieq jgħin lill-Knisja f'Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta, Kurja tal-Arċisqof, Pjazza San Kalċidonju, Furjana. Aktar dettalji issibuhom ukoll online fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Mill-ġdid, grazzi u nsellmilkom.